Well, fil-jiem li għaddew Malti Prim Ministru Dr. Lidja Bela nediet il-5 edizzjoni ta' Rigal bimħabba, it-tlieta ħabbret it-tielet edizzjoni ta' Rigal bimħabba b'differenza. Rigal bimħabba b'differenza tmur jitfit ma' l-inizjattiva Rigal bimħabba, id-dedikata l-annimali fis-santwarji f'pajjiżna. Inizjattiva li nħolqot mix-xewqa ta' Ġej Gvella li ħalla din id-dinja aktar kmieni din is-sena sabiex jinġabru prodotti tal-ikel tal-annimali jew prodotti relatati fid-daħla tal-Isptar Mater Dei. Dr. Bela fakret il-memorja ta' Ġejk li b'kuraġġ ta' sur baqa' jiġġieled il-marda li kellu f'sens pożittiv. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġew Etjenna Bela li qal kif dan ġest isir ifakkar il-memorja ta' Ġejk li kien ta' ispirazzjoni għal ħafna. Dr. Lidja Bela ħabbret ukoll li nhar il-Ħadd 15 Diċembru se jsir il-POWOK, attività li ħloq Ġej Gvella li ser tkun qed titlaq mill-Isptar Mater Dei fl-10 ta' filgħodu.